Tidħol Mater Dei biqtuħ ta' nifs u toħroġ b'depressjoni. Hekk ġiet deskritta s-sitwazzjoni fl-Isptar Mater Dei, stat ta' emerġenza f'Fulnaru si attwal ta' stennija minħabba il-management ħażin min-naħa tal-gvern, b'detriment ukoll fuq il-ħaddiema tal-isptar stess. Pazjent li kummenta fuq il-medja soċjali spjega kif anzjana daħlet l-emerġenza b'ambulanza minħabba problemi fil-qalb u damet mill-inqas ma' 7 sigħat tistenna sabiex jara tabib. Sitwazzjoni deskritta bħala waħda tal-biki. Persuna oħra tgħid li damet ma' 36 sija fuq stretcher għaliex ma kienx hemm sodda vojt ta' xtinata. Dan apparti li naqqas sempliċiment imħadda ma natat għaliex kollha kienu meħuda. Din il-persuna spjegat ukoll kif is-sala li tinsab fija ma tiflax iktar pazjenti. Fl-istess waqt ġie rikonoxxut ix-xogħol siwi u bla waqfin li jwettqu l-professjonisti quddiem din is-sitwazzjoni xejn sabiħa. Professjonista f'dan l-isptar spjegat kif anke huma jinsabu mdejqin ferm din is-sitwazzjoni allarmanti e kif l-Isptar Mater Dei sar żejr għall-ammont ta' barranin li għandna. Din il-professjonista insistiet kif jum wara li ieħor spiċċaw overworked u mhux imħallsin sew. Huwa ċar li l-gvern jinsab kompletament mitluf u bla ebda soluzzjoni ċara għal fatt li l-Isptar Mater Dei mhux qed ilaħħaq mad-domanda wara li ibbaża l-ekonomija fuq il-kwantità biss bla ma sar pjan ċar fit-tul. Minflok l-unika soluzzjoni li sab il-gvern kienet li jdur fuq il-privat u jitlob għall-għajnuna tagħhom, xi ħaġa li ma ġiex diskussa mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija b'detriment tal-professjonisti u l-pazjenti stess. Anzi, għal minn hekk il-Ministru Ġattjana Bela saħansitra mar kontra dak li ġie maqbul bejn il-Gvern u l-mam. U hekk kif l-isptar jinsab fi stat ta' emerġenza, iċ-ċentru tas-saħħa Fraħan Ġdid minkejja li kollox jinsab lez biex jibda jservi lill-poplu għadu bil-bibien tiegħu magħluqin. ċentru li kellu jiftaħ daqs 3 snin ilhom. Dan apparti l-gvern għadu ma ġabx lura l-400 miljun euro li tajjar fuq il-frodi ta' Vaintils u Stewart, skandlu li minnu qed ibatu l-pazjenti u l-professjonisti mediċi.